Sosten li tfajliet u n-nisa tqal inħarsu kull ħajja umana il-luliet u l-ommijiet fil-bżonn li jeħtieġu l-għajnuna finanzjarja u dik morali. Din kienet il-ħidma tal-Assoċjazzjoni Doctors for Life u oħrajn fejn fl-aħħar xhur ħadmu qatih biex il-Gvern joħloq fond ta' għajnuna biex juri solidarjetà man-nisa li jeħtieġu għajnuna waqt u wara it-tqala tagħhom. Permezz ta' stqarrija Doctors for Life qalu li jeħtieġ li dawn it-tfajliet jingħataw l-għajnuna kollha biex wara kollox iħossuhom parti mis-soċjetà u tingħata għajnuna fit-trobbija tat-tarbija tagħhom. Fl-istqarrija ntqal li permezz ta' din id-dar it-tfajliet li jkollhom dawn id-diffikultajiet jistgħu mill-ġdid ikunu integrati fis-soċjetà u jkunu taħt ħarsien. Doctors for Life qalu li tqala mingħajr pjanar hija ta' ħasda kbira lil kulhom u dan ix-shelter se jgħin biex dan il-pis ma tkunx qed iġġorru l-omm waħedha. It-tobba saħqu li l-ħajja umana fi kwalunkwe stadju jistħoqilha d-dinjità, il-kura u dritt li tgħix. Intant, infatti, brabta ma dan l-ambitu Net News ftit tal-ilu żar wieħed minn dawn ix-shelters bl-isem ta' dar tan-nieqa Tom imexxija mill-Life Network Foundation, residenza fil-qalba tal-Mosta li nfetħet bilan li tagħti sosten li tfajliet u nisa tqal. Din id-dar qed tipprova li sservi wkoll ta' post fejn dawn l-ommijiet jiksbu lodda biex jgħixu ħajja indipendenti. Din id-dar infetħet bilan li salva l-ħajjiet ta' trabi li ommijietom kienu qed jikkunsidraw li jagħmlu abort. Ommijiet li jkunu għaddejjin minn żmien qiebes u li jkollhom bżonn ta' tant u tant support.